Inkontru, l-almanakk kulturali jintroduċi l-avvenimenti prinċipali li ġejjin. Is-Soċjetà tal-Arti ta' Malta se tilqa' l-wirja Lostography A Passage Through Time li tħallat ritratti diġitali u analogi madwar it-tema tal-memorja. Fl-imqabba sas-26 ta' Lulju, Pietru Farrugia se jkun qed jesebixxi Record of Nighttime fil-Kamra ta' fuq, esebizzjoni mnisla mir-relazzjoni twila tiegħu mal-ħolm. Lura fil-Belt Valletta, Folk Underground jistiednek għal serje tal-jili fejn għannejja magħrufa u l-ħna ġodda jqajmu t-tradizzjoni tal-għana. U kull nhar ta' ħamis sas-27 ta' Awwissu, il-Valletta Waterfront jinbidel f'lejl Malti awtentiku bisfin folkloristiku, mużika tat-terra maxka, logħob tradizzjonali u ikliet Maltin.